Min Facebook naddu għal Dr. Joanna Delia. Listen, fajt kont ħanet fiskel Delia, nifajt niftakru ma Joanna fajt kont ħanet fiskel. Kif inti? Tajba ħafna, tajba ħafna. Ġati l-ek offer, kol meta narak najt dġad dew ġimatej possibli. Nibda najt. Il-ħin it-tir. Mort Parigi minn dakinhar law. Esmes. Morna konferenza. Fux kienu għek, il-sugġetti. Fuq dawn l-affaridin hija waħda mill-ikbar konferenza ta' t-tobba li f'dan il-qasam insomma, jkun hemm xi 9,000 tabib minn Shanghai sa Los Angeles. Wow. Interessanti ju, jkun hemm updates x'hemm ġdid, xi skoprejna ħażin, xi problemi oħrajn fid-dinja. Dejjem l-update, ġifieri. Dejjem tiskopri ferġu li hija qasam ix-xjenza u l-mediċina l-ħin kollu tinbidel u importanti ħafna li dak li jkun ikun dejjem up to date fej tista' tirfina u timpruvja teknika u fl-istess ħin tkunet tara t-tobba jaraw li jiġi tagħmel għandu xurxin u x'hekk, jiġifieri dak skopra hekk, l-ieħor skopra hekk, eċetera, eċetera. What's the latest update allura fuq il-vini? Fuq il-vini, to be honest, dejjem it-treatment isiru iktar safe dan l-emmek dejjem mixin, naħseb li kbar effort isir li inaqqas l-iskum dita l-nies, ovvjament ħadd qatt ma rid iħossu ġieħ, mhux għax da żmien sirna iktar hekk u iktar hekk, imma ovvjament dak li jkun jekk jista' jħoss inqas u ġieħ jieħu pjaċir iktar. U safety li hija dejjem iktar importanti, jiġifieri iktar mara d-żmien dejjem jinġema iktar informazzjoni u x'hekk fuq it-treatment, iktar isiru treatment. U allura dejjem nistgħu kif qed ngħidu aħna t-tobba nagħlmu l-xurxin x'inhu iktar safe. Il-vini bħala treatment però dejjem nimpruvja fuq dak li kien hemm fil-verità. Veri, per eżempju, l-wet juħsib tal-vini huma biss vanità jew hemm affarijiet oħrajn li huma wkoll ħajaffettwa għal saħħitna. Naħseb il-vini huma assolutament xi ħaġa li mhijiex biss vanità. Fil-fatt, l-ewwel nett jiena dejjem ngħid li importanti ħafna dak li jkun jifhem x'inhu huma vini, għax ħafna nies jaħseb li vini huma pipe jitbiddem u daqshekk. Fil-verità l-vini huma tip ta' pipe tad-demm, sewa hemm ukoll l-arterji. Il-vini xogħolhom huwa li jwaslu d-demm lura lejn il-qalb u din hija importanti ħafna. Għax fereżempju fis-saqajn il-vini qed jaħdmu kontra against gravity. Sewa? Jiġifieri mill-ponta ta' saqajna sa qalbna hemm distanza mhux ħażin. Fija mhux daqshekk imma hawn min jisod jitla' Mount Everest. Issa, meta minħabba li aħna annima li noqogħdu bil-wieqfa, sewa, u nqattaw ħafna ħin bil-wieqfa. U anke jekk mhux bil-wieqfa saqajna dejjem soltu jippuntaw l-isfel. Di l-għar actually biex ngħidu l-verità ma. Le l-għar toqgħod bil-wieqfa ma. Din number two. Minħabba li saqajna crossed. Eżatt, u hekk għar kemm ngħidilhom Marilli. Mela insomma, minħabba li noqogħdu b'saqajna vertikali. Ħana me daqsxejn spunżaj. Jiġifieri minn filgħaxija ġieli li jagħmel pereżempju naqra cushions jew xi ħaġa biex saqħ ikunu aktar mollin. Dik bomba. Hija xi ħaġa verament tajba. Dik tajba, għattejn. Mela dan l-inbirek dejjem miskin irid jitla' did-distanza kollha. U peress li noqogħdu ħafna bil-wieqfa, kif qed ngħidu, jippulja f'saqajna tinftiehem din, jiġifieri jkun hemm ħafna volum f'saqajna. U dawn l-inbirek pajpiet imsiken jippruvaw jitwessaw biex iżommu dal-volum ta' demm. Meta jitwessaw, xi kultant jibdew jiena ngħidilha they recruit friends. Jibdew jagħmlu l-ħbieb. U dawn il-ħbieb tibda tarhom ħirġin minn ġewwa l-muskolu għal fuq il-wiċċ tal-ġilda. Sewwa. Xi kultant anke li fatt ir-recruitment tal-ħbieb li huma dawk il-vini żgħar li dawk okej kwistjoni ta' estetika, jiġifieri ma joġobhomx persuni ma joġobhomx kif jidher. Però apparti minn hekk imbagħad jibdew hemm xi ħaġa inkredibbli fil-vini li hemm xi ħaġa jgħidulhom valvoli, valves li huma biċċetta laħam, propri som cups hekk ta' ġilda li meta d-demm jitla ma jħallux jerġa' jinżel. So it maintains ngħidu unidirectionality. Mela, x'jiġri biex m'għandhomx nispjega ħafna. Il-vina titwessa u dal-valv jibda jillikja. Allura tara n-nies li jkollhom bulge. Okay. Issa meta jkollok dik il-bulge, kif ngħidulha varicose veins, varicosities,
jekk inti tolqota, pereżempju ma' del kantuniera, jew ma' l-kantuniera tas-sodda, tista' tinfetaħ u tagħmel dak il-flantik ngħidu l-ferit, anke sa ngħidu l-ferit. Da' żmien ma tantx għadna naraw nies, għax meta n-nies jaslu fil-punt, pereżempju li qed naraw fir-ritratt, diġà is-soltu ifittxu xi tip ta' għajnuna. Ikunu diġà fiċċew għal għajnuna at this point, meta jkunu qegħdin jaraw din il-. Ovvjament mhux kulħadd, di bħal kollox imma naħseb hemm biżejjed awareness. Issa sejħilha vanità, sejħilha isma' dot, there's something wrong here, you know? U dan it-tip ta' vini jitneħħab metodu li mhux ħaġa ġdida kif qed ngħid. Li jgħidulu sclerotherapy. Jiġifieri dan jiġi injettat. Issa meta jsir fi klinik żgħar jiġi injettat ngħidulu microsclerotherapy b'ammont żgħir u meta jkunu vini kbar u jsiru f'setting ta' sptar sewwa jgħidulu sclerotherapy, jiġifieri micro u sclerotherapy. Sclerotherapy ifisser tinjektja sclerosing li jissolidifika d-dem fil-vina u bil-mod il-mod ġismek jisa jikolla u tisparixxi kif qed naraw sewwa. Dan il-metodu eżatt, iwaqqaf kif naqbdu nispjegaw, immaġina asnaf kif naqbad nagħmel allegorija, iwaqqaf il-leaks. Eħe, kif nista' nifhem ma forsi ma korraġini tabib minix sewwa. Ma forsi isu kważi neħħilhom l-arja allura. Allura u ma jibqa jinxef u l-ġisem jitratta bħal ferita normali. Eżatt, jissolidifika d-dem, jiġu jisom ħjut ibsin sewwa. Issa dan huwa l-ewwel step. Iktar importanti milli jitneħħew dawk il-vini huwa semmejt inti il-prevention. I mean, assolutament min għandu bidu dan mela x'inhu l-fattur jġibu l-vini, il-fatt li nimxu, il-fatt li noqgħdu bil-wieqfa fil-fatt l-iktar nies li jibatu b'din il-problema huma pereżempju hairdressers. Staff ġol l-isptar li jagħmel operazzjonijiet li jdumu 8 sigħat, 10 sigħat, sewwa. Kull kwalunkwe tip ta' professjoni li tikkaw, mhux tikkawża, teżiġixxi li inti toqgħod bil-wieqfa ħafna żmien, tikkawża iktar. Ovvjament ġenetika, jekk ma tixrobx biżejjed ilma, għax iktar ma tixrob ilma biex nispjega b'mod sempliċi, iktar iddem ħajjiġri ħajkun imexxi, ma jkun staġnat. Kwalunkwe professjonist li kellna matul dan din l-iskeda jew kemm minni nara television fajti dem isemmi l-ilma. L-ilma inkredibli ġifiri u naf ħafna nies li ma jixorbux ilma. Veru, kol-jum nismaħa u hemm misunderstanding jew misconception li jekk tixrob any liquid jgħat tixrob l-ilma. Fej fil-verità jekk inti tixrob xi ħaġa li hija ekwivalenti jgħidu l-isotonika l-ġilda ma tantx ħadd iħu ilma minnha. Għax il-biologija taħdem billi jiġi trasferit ħaġa minn posta li skont il-konċentrazzjoni, ma l-inti tixorb ħafna ilma ħalli tixorbu qed tifhem. U jibqa' ovvjament ġifieri aħna titkellmu l-ilma huwa tajjeb għall-pressjoni, tajjeb biex inaddaf, tajjeb għal ħafna affarijiet. Eżattament. Din nitkellmu llum is-suġġett huma l-vini, ovvjament l-influss tal-ilma ħajjin anke biex tnaddaf ukoll. Tnaddaf, żiet il-volum ta' dem b'mod li jkun li ġismek ma jżomx iktar pereżempju inqas m'għandek ilma, iktar ġismek ħajġemma hekk jaħdem xu. Jekk inti ma tixrobx, exactly. Jekk inti ma tixrobx, il-ġisem huwa magna fenomenali li tipprova tikkombatti għal dak li m'għandekx sewwa. Allura ikollok iktar nefħa, eċetera, eċetera. Imma it's a survival thing. Exactly. Biex il-ġisem jibqa ħaj kemm jista'. Eżatt, dak xogħol. Ekku, ekku. M'hemm dul ebda xogħol ieħor. Ix-xogħlijiet kollha l-oħra li ntuha middeċidini. Fil-fatt hija waħda mir-raġuni wkoll ġifieri m'għandux x'jaqsam direttament, imma għalfej bniedem li jrid jonqos mill-pis irid jiekol ftitu spiss. Illa li x'hekk tiekol ħafna f'salt. Eżatt. Il-moħħ by evolution, ġifieri il-moħħ il-ġisem. Eżatt. Jgħid tara dan, wasal li kellisa żommu kollu. Żommu kollu għax ma nafux meta ħeġġej ġilikel, mentri jekk qed tiekol ftitu spiss. Eżatt. Mela il-ġisem jaf u hija ikkellgħu, mela m'għandix għalfejn l-istorja. U anke importanti li nifhmu sew f'terms ta' ilma, sew vini, sew da li l-ġisem jagħmel affarijiet bil-mod sewwa, anke meta n-nies qed jippruvaw jonqsu jgħidu illa jrid nikol ħames darbiet kuljum min jaf daqs x'tansi. Fil-bidu ma tinqos xejn, għax inti ġismek għadu bil-idea ta' qabel. Imma bil-mod il-mod kif qed inti jgħid, ara dan qed titina naqra kull satej, mela
jenar mużżejiet. Ma nibżon. You know? Eh, prevention xiktar. Stockings. Okay. All right? Ma nafx xiek nistawx nikonvinċu l-irġieli bsu l-stockings. Biex ejdu l-verità. In-nisa jibatu ħafna iktar bil-vini. Hija xi ħaġa bioloġika. Sewwa. Però, tant naraw nies b'sitwazzjoni ta' vini ngħidu la kera, mhux again, mhux qed nipprova nsemmi l-vanità, ma ifhem influss ikun hemm ħafna. Ħafna. Li u jaħdmu f'dawn it-tip ta' xogħlijiet jafu se jiġri, jaraw l-omma mun nanna, eċetera, li jgħidu għax in-nanna tajt x'kemm għandha vini. U mhux jirrifjutaw, ta' ma jdaħluhiex fis-sistema li jilbsu kalzetti. U da' żmien tajt x'kemmaw kalzetti żbieħ. Għax fi żmien in-nanna kienu koroħ ngħidu kif inhi li pereżempju trid tilbishom taħt qalzi ikunu dojo iżiet, ta' żmien it-teknoloġija produċi tanka materjali li jimmentenjaw l-pressjoni, għax inti importanti jkollok litteralment a measured pressure mal-enkel sewwa. Inti qed il-kalzetti qed jgħinu kif qed fil-bidu. Jimbotta d-demm il fuq. Ok. Sewwa? Jgħidulhom graduated stockings. X'iktar. Hemm anke f'każijiet serji aħna t-tobba nippreskrajbjaw ċertu mediċini li jsaħħu il-ħajt tal-vina biex nagħmilha b'mod sempliċi. Again, ħalli din ma tibqax terħi, tifhem? Jisek għandek pipe li jitwessa waħdu u qed nużaw materjal jew naqri iktar b'saħħtu ħalli ma jitwessax. X'inhi hija li għadna ma nistax nifhem hija xi tkun xi ħsara fil-verità qiegħda ssir meta nibdew naraw dak l-influss ta' vini. Jiġifieri hemm xi ħaġa li ħa jien ma nafx barra minn fuq timpedina milli nimxu jekk hemm uġieħ. Mela, l-ewwel net il-pooling ta' dem minnu kull min għandu problema ta' varicose veins jafa din isir painful li għandek fil-ġisem tagħna waħda mill-ikbar kawżi ta' uġieħ huwa meta hemm pressjoni żejda. Issa hemmx ġebla fil-pipe tal-marrara, waħda mill-ikbar uġiħat, ġebla fil-pipe tal-kilwa. Kull fejn hemm pipe jew organu jew tissue li qiegħed under pressure u qed jitwessa tiġġebbed qed ħatweġġa. Mela kull min għandu l-vini, speċjalment dawk li huma naqra kbar, jaf li jugħu. U dik ovvjament timpedik milli tgħix kwalità ta' ħajja tajba. Però kif qed l-ewwel jekk inti kollok vina superficjali ħafna u tolqota, it-taqqaba u joħroġ ħafna dem. U dik ngħidu la ferita. Jekk insaqsu n-nanni t-tani u forsi nafu da. Kienu jgħidu għax pereżempju għax ommi kellha ferita f'saqajja għax dak iż-żmien. Jiġifieri don ngħidu fi żmien mhux in-nanna tiegħi forsi qabilha. Kienu litteralment it was a disability almost għax din kienet diffiċli ħafna tfejjaqha. U mbagħad speċjalment ikollhom iz-zokkor. Għax min għandu z-zokkor diġà għandek ċirkolazzjoni ħażina ħafna fis-sieq. Li tfisser one jekk tagħmel trauma ma tħossix. Two ma tantx hemm healing. Il-healing waslu ħafna. Okay. Il-ġilda kif nafu tkun irqiqa fraġli, eċetera, eċetera. Anyway, li in this day and age jista' jasal f'dak il-punt, it would be sad. Ekku, għax hawn il-mezzi biex u qed jikkombattija. U għandek snin dawn rar ħlief wara tqal għax fil-każ ta' tqala hemm min ikollu f'daqqa waħda jikbru ħafna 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 vini ta' kull tip. U dak sempliċiment għax l-utru qed jafas fuq il-vina, allura dak il-pooling ħajżdied għax iddem miskien qed waqfu minn hawn biex jitlasal qalb. Ħlif fil-kasa tqala, il-vini soltu jdumu snin ma jiġu, jiġifieri għandek ħafna ċans sakemm tuħsibhom. Dr. Joanna, l-ħina hawnhekk skadilna, però ovvjament aħna dan is-suġġett huwa verament interessanti, ovvjament inħeġġukom biex kif tqalet tajb ħafna Dr. Joanna Delija li prevention is better than cure, jiġifieri aħna jekk aħna diġà għandna xi vini qegħdin jidhru importanti li ħdu ħsieb qabel ma tkompli tiggrava s-sitwazzjoni. Aħna ħammorru għal